Fil-Ħamrun, din is-sena Santa Claus ġie jżur Malta fl-eqel tas-sajf sħun tagħha f'attività organizzata miċ-Ċentru San Franċisk. Din l-inizjattiva tagħmel parti mill-klabb li organizza l-istess ċentru matul ix-xhur sajfin għal tfal parruċċani ta' bejn l-4 u l-11-il sena. L-attivitajiet tul is-sajf isiru wkoll bl-għajnuna taż-żgħażagħ tal-ġifra Franċiskani li qattaw il-ħin jorganizzaw l-attivitajiet li jattiraw il-parteċipazzjoni u l-entużjażmu taż-żgħar li jattendu. Santa Summer kif issemmiet l-attività kienet miftuħa għal dawk kollha interessati u li ma jkunux laħqu post tal-klabb ta' matul is-sajf. Aktar dwar dan spjegalna Dun Joseph Magro li jieħu ħsieb dan iċ-ċentru. Fis-sajf it-tlieta u l-ħamis darbtejn fil-ġimgħa intellgħu dan is-Summer Club biex it-tfal jkomplu jokkupaw is-sajf. Imma wkoll jieħdu pjaċir anke f'ambjent li huwa sikur. Nibdew b'qudiesa imma mbagħad inkomplu sas-sija u nofs bl-attivitajiet ta' pool, indoor games, crafts, cooking, dances, u llum biex nbidlu ftit ridna nagħmlu Santa Summer. L-entużjażmu ta' tfal preżenti spikka hekk kif ix-xwejjaħ tal-milied daħal fuq mutur fil-bitħa taċ-ċentru u ftit wara beda jqassam ir-regali. Ftit wara tkellimna ma' wħud mit-tfal li qalulna għalfejn iħobbu jattendu f'dan iċ-ċentru matul is-sajf. Aħna noqogħdu nisfnu, nitlu fil-pool u nagħmlu outdoor games u vera nieħdu gost. Iva, jiena nieħu ħafna pjaċir niġi hawnhekk is-Summer Club. Jagħmlu ħafna attivitajiet sbieħ u ġieli ituna slushies u burgers u anke chips. Jew nitlu ġol-pool nomu, jew marru nagħmlu sfin, jew ikollna l-crafts jew il-cooking. Ġieli ninżilna f'dik l-slide hemm wara, mbagħad noqogħdu nilagħbu water games, nagħmlu crafts, sfin, pool u anke outdoor games. It's fun!